Wiet iż-Żurrieq fil-Qrendi gawdi minn sbuħija naturali, żona magħrufa l-veduti spettakolari tagħha għall-aċċess għall Blue Grotto. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia fi żjara f'dan il-post ħabbar li nħareġ il-permess biex fl-aħħar ta' dan is-sajf jibda immedjatament ix-xogħol fuq dan il-proġett ħalli sa sajf tas-sena d-dieħla ikun jista' jitgawda mill-pubbliku li jżuru is-sajjieda l-Barklora u l-Addasa. Din il-parti ta' isfel ta' Wiet iż-Żurrieq nagħtuha l-aqwa faċilitajiet possibbli kemm għall-Barklora illi jinżlu hawnhekk ta' kuljum sabiex jaqalgħu il-ħobż ta' kuljum u jagħtu esperjenza mill-isbaħ turistika għal Blue Grotto kif ukoll id-diver. Il-proġett għandu lan li jsaħħaħ is-sigurtà u s-sostenibilità taż-żona u jinkludi wkoll firxa ta' interventi infrastrutturali mirati biex itejbu s-servizzi eżistenti. Se jinħolqu wkoll żoni dedikati għall-Addasa fejn dawn ikunu jistgħu jippreparaw ruhom b'mod sigur. Il-proġett jindirizza wkoll il-ħtiġijiet tal-komunità tal-Barklori u s-sajjieda permezz tal-bini ta' faċilitajiet ġodda l-ħażna tad-dajjes u t-tamir tas-sajt. Il-President tal-Assoċjazzjoni għas-Servizzi tad-Dajjes tal-Blue Grotto, Clayton D'Amato, qal li dan il-proġett fih żewġ aspetti importanti. Dan il-proġett ser jestendi il-sheltering, iż-żoni fejn istorjaw l-opri tagħna li naqilgħu l-għajxin tagħna bihom u number 2 għal snin twal li jenna naħdmu hawnhekk qatt ma kellna faċilitajiet fejn bniedem jagħmel il-bżonnijiet tiegħu jew jista' jidħol għalkemm biex jiekol daqsxejn ħobs jitrejjaq. Parti ċentrali tal-interventi hija t-titjib tal-moll li se jitfassal mill-ġdid. Dan l-investiment ser ikompli kumplimenta l-proġett li tiġi għaddej f'din iż-żona mill-Ministeru għall-Ambjent u l-Enerġija u mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Dak li għall-ewwel darba f'Wiet iż-Żurrieq ikun hemm sistema ġdida ta' drenaġġ li qatt ma kienet teżisti qabel.